ħasser nistaqsi għal bil-lejl noħlom bik u fosti tewdi ninsemmi bil-mod qed ħallini titbiet kull jum fit-teġurini u għalli fija xemtu selilu bħal da żmien konna flimkien x'futur der għalina tnejn kont nil-maħil f'għajnejk jiġbirni lejk li illum spiċċa مقطوع من نيس قلب السجار والعلي immur sabiex naqla lejxin spiċċaw ulied jaħdmu fil-bliet l-aħħar bidwi f'witi l-għasel u jien jilżu f'witi l-għasel f'dawk il-ġranet li sal-passiċċati jiġu għal-mistrieħ kien staġun xogħod kemm bata l-frott u għal-ħidmieti xi prezz dawn l-aħħar jiem kont ftit għajjien wara l-moħħriet naħdem fi-skit l-aħħar bidwi f'witi l-għasel u jien. Sibnija, sibnija, sa fl-aħħar sibna l-kem. Sibnija, sibnija, din l-arka li nadhem. Nifirħu sibnija, sa fl-aħħar sibna l-art. Nifirħu sibnija, wara ħafna għalkemm tard. Eżess mill-kwiket is-saltan l-armonija fost il-ġnus li tfarraġ il-qalb għasel li xija msejħa mużika mingħajr bandiera jew weta bħal qtar li jħoll bil-ħewwa taqadna l-mużika mużika tferraħna l-mużika mużika mill-univers tifsita mħabba tistema tiftiem minn kulħadd tant namur fis-sima ta' kull żmien kull fejn tmur mas-seba' rieħ il-mużika risq l-umanità. Kemmu sabiħ li fdel isħab imtaqal biex tara tlam żagħżugħ għajnejk talaqhom. Kemmu sabiħ li torqod u tistemba u tibqa' tara tlam għalkemm tiftaħhom ħsibt. Kemmu sabiħ li tgħixu tajjeġ darba fejn wieħed biss ġo ħin li ma jafx b'temma
tgħix żagħżugħ għal dejjem għax huwa żmien li jisra' kull ma ksibt. Ħalli għax-xemx fitluħa bħal finżula issibek tmelles riħ iġbarijiet. Ħalli il-qamar jilgħab mal-iżbula tal-qamħa li trid tmut biex tirrot ħajjiet. Kemm sabiħ li titla' l-ċaċet kollha u tinżel fl-idlamwiet f'hija moħbija. Kemm sabiħ l-immensi tkun mill-folla u wismek isir wens għal qalbek Asmet il-ġrajja tul iż-żmienijiet. Din l-art li weldet, din l-art li bennet, fih tana lillu li dan beża. Din l-art bissi tiegħi, l-omni sammetrija. Din l-art baqet tiegħi. Tana tal-Maltin. Tfajjel ġkejken tħares lejja mistoqsija f'għajnejk sbieħ. Tar marriħ iż-żmien tal-offerriħ, il-ħsibijiet telfu kull mistrieħ. Bis-semjun il-bira ħadda u mar għejxu jum wara jum u għada qatt ma sar għax l-uġieħ tal-lum biżżejjed dak li ġej ma jafu ħadd. Ġidejk għallimni ngħix aħjar, ngħix aħjar. Ifraħ illum da żmien kemm jista' jdum, ħadd jgħid daqs l-oħrajn li ksibt xi fel irdum. Jekk ħallejna d-dinja mejta minn kull tama ċaħħalniex, tini dejk Afrika dan min bejn isħab imniket, min bejn iġbarijiet, il-lan jaħat ma jsiket bismewit l-asfur f'qtajjiet.
l-art missaru noar. U Alla ħares fuqna dal-ċens qed jgħix mill-ġdid. Filena saħħaħ ruħna ħanilmuk u Kien silta isbaħ mill-oħra. Sinjur il-Maestro Paul Abela, Premju Rikonoxximent Anja li tiqpa 2018. Nistieden ħdejna hawnhekk iċ-chairman ta' Pjazza Teatru Rjal lil Charles Gatt, l-Sur Charles Gatt sabiex ikun jista' jippreżenta il-Premju Rikonoxximent Anja li tibqa' 2018 lil Maestro Paul Abela. U meta tisma' siltiet żgur l-impossibbli li tażel l-iktar waħda l-qalbek, hux vera, għax kollha meħaffihom ħafna memorji u nostalġija. Nisidnu lis-Sur Charles Gatt, chairman ta' Pjazza Teatru Rjal sabiex ikun jista' jippreżenta l-Premju Rikonoxximent lill-Maestro Paul Abela. Sur Charles Gatt, Premju Rikonoxximent qiegħed hawnhekk. Maestro Paul Abela, Premju Rikonoxximent Anja li tibqa' 2018. Proset. Grazie ħafna. Grazie Maestro. Grazie. Owen, minna ftit ieħor ser naslu għal moment tant mistenni tal-din serata fejn ħanibdew inħabbru ir-rebbieħa. Il-Kumitat l-Anja tal-Poplu magħmul minn Dun Morris Mifsud, Charles Xkembri, Alexa Kutaja